Il-Gvern wetta offiża fuq il-poplu Malti wawċi kollu, iżda fuq kollox fuq dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. Kien dan is-sentiment espress f'konferenza tal-aħbarijiet bis-sem ta' Shadow Ministers Ivan Bartolo u Tony Bezzina fid-dawl tal-fatt li l-Gvern injora abbozz ta' liġi mresqa mill-Partit Nazzjonalista għal aktar minn sena, iżda imbagħad daħħal din il-miżura baxx fil-baġit. Ix-Shadow Minister Ivan Bartolo spjega illi fil-15 ta' Mejju fl-2023 il-Partit Nazzjonalista ppreżenta abbozz ta' liġi dwar il-ħela tal-ikel u anke it-tnaqqis fil-ġenerazzjoni tal-iskart, abbozz li jgħin lil dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà imma anke lil dawk li jaħdmu fis-settur agrikolu. Minkejja dan, ix-Shadow Minister spjega illi din il-liġi baqgħet fuq l-ixkaffa. Ivan Bartolo jispjega illi l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem għal ġid tal-pajjiż kollu. Xogħolna mhuwiex intom u aħna imma sew mill-oppożizzjoni u sew anke fit-tmexxija il-ħidma tagħna għandha tkun flimkien, il-ġid komuni, il-ġid ta' pajjiżna. Aħna xogħolna hu li nitkellmu favur it-tajjeb u kontra l-ħażin, xejn iktar, xejn inqas. Min-naħa tiegħu Shadow Minister Tony Bezzina spjega illi huwa ta' detriment tal-20% tal-popolazzjoni illi jinsab friskju ta' faqar illi din il-liġi baqgħet fuq l-ixkaffa, fejn spjega wkoll illi l-Gvern billi jinjora dan l-abbozz għal sena u nofs tellef lill-industrija agrikola. Intant qed jiġi rakkomandat li l-ikel li ma jkunx tajjeb għal pitkalija jingħata lil dawk l-aktar foqra mill-Gvern u bekk ma jintremix ix-xogħol tal-bdiewa. Jiġu f'sitwazzjoni fejn ammont minn dak li jipproduċu u jidħol fil-pitkalija ma jinbjeħx bis-sitwazzjoni li spiċċa jintrema. U għalhekk ħriġna wkoll b'dan abbozz u kollaborajna ħafna jiena u Ivan, mod speċjali Ivan, f'dan abbozz illi rajna li minflok dal-ikel jintrema, letteralment jintrema. Jiġi utilizzat u ngħinu naqra ntaffu naqra mid-tbatija ta' dawk li jkunu fil-bżonn. Xejn Riolo għal Net News.